Ommu kienet tabbuża mid-droga waqt li kienet tqila bih, kienet tipprostitwixxi ruħha u kważi abortitu għaliex ma kienx tifla. Ta' sena Joseph sab ruħu f'istitut u għalkemm ġie adottat minn diversi familji dejjem reġa' sab ruħu f'dan l-istitut. Joseph spjega li din kienet ħajtu sakemm darba adottaħ xi ħadd minn familtu stess u beda jabbuża minnu. Mbagħad għajt xi ħadd minn tal-familja għajt aċċettani mort għandu. Mbagħad għajt waħda xi ftit ġranet għajt beda għajt ibabasni u għajt irrejbjani u mbagħad konklat. Joseph eventwalment ħarab u għamel żmien jorqod fuq il-bankijiet fit-triq qabel ma eventwalment daħal f'home. Qasam kif hawnhekk għall-ewwel darba f'ħajtu ħass li xi ħadd kien jimpurtah minnu, hekk kif meta kellu 12-il sena ommu stess ħarġitu mill-home biex jgħix magħha. Sfortunatament ma kienx kuntent għal żmien twil għaliex ommu bdiet iġġielu jipprostitwixxi lilu nnifsu ta' 12-il sena. Imorru ġew xi post ikun hemm xi ħadd jissirtenna u mbagħad kienet tgħidli eżempju dak kont qed imur miegħu u mbagħad kont nerġa' niġi u nagħtiha għajti flus. Flus bejn xi 70,000. Mhux dejjem l-istess għad iskont għal xi jridu għajt in-nies u għajt iskont kemm sija tiegħu. Meta Joseph ma kellu lil ħadd kienet laqda YMCA illi jenitu jtejjeb is-sitwazzjoni tiegħu tant li llum jaħdem u jgħix għal rasu. Issa Joseph qed jgħin persuni oħra b'realtajiet ħorox iqumu fuq saqajhom ukoll. Int ukoll tista' tassigura li nies bħal Joseph isibu l-għajnuna li għandhom bżonn billi tagħti donazzjoni fil-maratona ġbir ta' fondi bris il-YMCA illi se ssir il-ħadd. Joseph ħeġġeġ lil kull min jista' jgħin biex jagħmel id-donazzjoni tiegħu.